Bonġu, sa issa kulħadd jaf li jrid jilbes il-maskra f'postijiet pubbliċi, min jinqabad mingħajr il-maskra jista' jiġi mħarrek. F'xarejn mindu daħal fis-seħħ l-użu obbligatorju tal-maskri f'ċertu postijiet bħal fuq il-vapuri tal-Gozo Channel u fuq tal-linja, l-uffiċjali tal-komunità tal-Aġenzija l-Infurzar Lokali wettqu eluf ta' ispezzjonijiet biex jaraw li dan iseħħ. Mis-17 ta' Wissu sa 19 ta' Ottubru, l-uffiċjali tal-Lesa wettqu kważi 4,000 spezzjoni fuq il-karozzi tal-linja fejn inħarġu 359 ċitazzjoni. Fil-ħwienet saru kważi 900 spezzjoni u nħarġu 62 ċitazzjoni, filwaqt li fuq il-vapuri tal-Gozo Channel saru spezzjonijiet regolari u għall-arrieda u nħarġu 144 ċitazzjoni. Din il-ħidma issa nfirxet ukoll Fit-Toroq, kif mis-sebt l-użu tal-maskri sar obbligatorju kullimkien. Dan l-istazzjon segwa mill-qrib l-ispezzjonijiet f'TAS-SLIEMA fejn l-uffiċjal tal-komunità l-Louisianne Farrugia spjegat kif il-ħidma għalissa hija msejsa fuq l-edukazzjoni. Barra għadna nagħtu warnings, jiġifieri nkellmu lin-nies ħalli min ma jafx ovvjament ikun jaf. Issa l-ġimgħa d-dieħla tkun storja differenti għax ikunu diġà avżati kemm minna kif ukoll anke mill-pubbliku għax il-pubbliku stess l-oħrajn qegħdin jafżawhom ukoll nies lin-nies. Il-maġġoranza tan-nies li ltqajna magħhom it-tlieta filgħodu kienu kollha bil-maskra. Iżda kien hemm uħud li qalu li ma kinux jafu u oħrajn li kellhom il-maskra taħt l-imnieħer. Hawnhekk jintervjenu l-uffiċjali li bil-kelma tajba jgħidulhom kif għandhom jilbsu l-maskra. Kulħadd jaf u ġieli jippruvaw jilagħbuha li ma jkunux jafu. Però l-maġġoranza kulħadd jaf għax hekk m'għadnilhomx aħna jew l-pulizija għallhom xi ħadd ieħor li kien għaddej minn ħdejhom, jiġifieri. L-għana ħari mhuwiex biex jingħataw iċ-ċitazzjonijiet, imma biex kulħadd jimxi mal-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa ħalli n-numru ta' infezzjonijiet ikun ikkontrollat. Aħna nedukaw il-pubbliku biex flimkien innaqsu l-imxija u nerġgħu niġu għan-normal kif konna qabel. Din il-ħidma tmur jitfit mal-Ispettorat tas-Saħħa u tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu u tal-Pulizija li wkoll għaddejjin b'ħidma kbira f'postijiet differenti.